Insellmilkom għat-22 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Wieħed mill-isbaħ salmi li nsibu fl-iskrittura mqazza huwa s-Salm 23. Min jaf kemm il-darba qednieh jew kantajnieh fil-liturġiji tagħna, il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. U mhux biss il-qalba ta' dak is-salm għandu kelma qawwija ħafna, imqar jekk nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Huwa salm li jixet tal-fidi tal-poplu illi qis lill-Alla bħala r-raj illi jħobbu u jindukrah. U propju fil-background tal-Vanġelu tal-Raba Ħadd tal-Għid għandna propju dan is-salm meta Ġesu jistqar b'solennità kbira fil-Vanġelu skont San Ġwan jinawwa ir-raj it-tajjeb. U hemm raġuni ewlenija għaliex Ġesu jista' jistqar fil-verità kollha li huwa r-raj it-tajjeb għax hu jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Għal darbtejn tlieta fil-Vanġelu Ġesu jinsisti illi għax jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu jista' jitqies bħala r-raj it-tajjeb. Għax jiena nagħti ħajti jgħid Ġesu biex nerġa' noħodha, ma jħodili ħadd, imma jiena stess nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' noħodha. Għan-naċ tiegħi, sejrin nisimgħu din il-kelma, għan-naċ tiegħi jien nagħti ħajti. Xi ġmiel, f'dan il-ħadd nikkontemplaw lil Ġesu bħala r-raj it-tajjeb illi fuq is-salib imqaddes għax ħabna u ħabna l-aħħar ta' ħajtu għalina. Huwa biss jista' jissejjaħ ir-raj veru, ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ li ħabna u ta' ruħu għalina. Xi ġmiel nikkontemplaw din l-għotja ta' mħabba f'Ġesu ir-raj it-tajjeb. Terġgħu tgħid fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu Ġesu mhux biss ifakkarna f'din l-imħabba tremenda li kellu u li għandu għalina llum, imma jistedinna biex nintrabtu miegħu f'relazzjoni ta' mħabba. Jiena r-raj it-tajjeb, jiena naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Ejjew nitolbu din il-grazzja kbira li mhux biss niggustaw l-imħabba tar-raj li ta' ħajtu għalina, imma li ngħixu f'relazzjoni ħajja ta' ħbiberija miegħu u li miet għalina imma qam minn bejn l-imwiet biex jagħtina il-ħajja illum. Intom tafu li f'dan il-ħadd il-Knisja tagħmel talb għal vokazzjonijiet. Jalla l-mulej jagħtina vokazzjonijiet ġodda li kif jgħid Papa Franġisku ikollhom ir-rieħa tan-naċ. Ikollna vokazzjonijiet saċerdoti reliġjużi li bħal Ġesu kapaċi jagħtu ħajjithom għall poplu tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.